Issa tista' tirkeb fuq tal-linja u tħallas contactless visa mingħajr lu ġeħ ta' ras li jkollok il-flus kontanti fuqek jew tistenna li x-xufier jagħtik il-bqija. Dan ħabbru l-Ministru Ian Borg f'konferenza tal-Gvern flimkien ma' Transport Malta u Malta Public Transport, hekk kif nieda dan il-moġdiet taħlas fuq il-vetturi tal-linja. Il-Kap Eżekuttiv ta' Transport Malta Joseph Buġeja spjega illi l-moġdiet taħlas mhux se jieħu post l-użu tat-tal-linja card. Tenna li dan jista' jintuża minn min m'għandux tal-linja card partikolarment it-turisti. Il-passiġġier jista' jkollu kemm tal-linja card li kienet suċċess dal-pajjiż kif nafu għandna fuq 400,000 tal-linja card, imma wkoll ħoloqna issa sistema fej il-passiġġier Malti jew turist juża sempliċement il-visa card tiegħu biex jixtri s-servizz ta' public transport. Minati għaw il-Ministru għat-Trasport Ian Borg tenna kif dan il-metodu ġdid taħlas ma jirlimitax ruħu bissa l-visa cards tal-banek li huma contactless, iżda wkoll baġġeġġi teknoloġiċi bħal mobiles u arloġġi. Allura l-fatt li issa tista' tħallas b'diversi modi il-cards tal-banek tiegħek bil-mobile, bil-arloġġ intelligenti u mitħaġ oħra huwa mod nadif u trasparenti imma fuq kollox effiċenti illi ser tkun għad-dispożizzjoni ta' kollu jużaw trasport pubbliku propju millum. Tenna wkoll kif din l-aħħar miżura fil-vetturi ta' tal-linja tikkumplementa għadd ta' faċilitajiet oħra illi ddaħlu riċentament fosthom Wi-Fi b'xejn u charging ports. Tem jaċċenna għal ħidma tal-Gvern biex ikompli jtejjeb it-trasport pubbliku fil-waqt li jagħmlu b'xejn għal diversi fasex tax-soċjetà f'pajjiżna. Hekk kif spjega li bħalissa hawn madwar 9,000 persuna illi igawdu minn trasport pubbliku b'xejn.